Illum fetħet uffiċjalment il-votazzjoni f'din l-elezzjoni ġenerali e kif dawk li ma jistgħux jivvotaw bħallum ġimgħa kellhom l-opportunità li jixħtu l-vot tagħhom fin-Naxxar u fix-Xewkija. Din il-votazzjoni tagħlaq fl-10 tal-lejla. Fost dawk li xeħtu l-vot tagħhom illum kien hemm il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li fl-8 ta' filgħodu waslet fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar fejn qed issir il-votazzjoni bikrija. Għadni kif għamilt dmiri bħala ċittadina Maltija votajt f'din l-elezzjoni, proċess demokratiku importanti li għandu qatt jittieħed for granted. Il-Maltin ta' qabilna ġildu ħafna u s-siltu biex ikollna il-possibilità li nażlu ir-rappreżentanti tagħna. Fil-fatt meta naraw x'qed jiġri wkoll waqt it-traċedja li qed isseħħ fl-Ukrajina fil-gwerra li hemm. Ma ġebna tista' tgħid naraw kemm il-proċess demokratiku rid jiġi missielet għalih kuljum. Hija waslet ukoll l-appell tagħha lil kull min hu eliġibbli li jivvota. Jiena nappella lil kull min għandu dmir jivvota f'din l-elezzjoni li jiġi jivvota u jażel ir-rappreżentanza tiegħu. Il-votazzjoni tkompli nhar it-tlieta meta jivvotaw l-assistenti kummissarji elettorali li se jkunu qed iservu waqt il-votazzjoni tas-Sibt.